you not to do. Give me more. Fil-għodu kif sibtu l-post? Naħseb mandra ta' kien għadu. Għaddin nadda fjen. ġan? Nadda. Xil-bira kien sajjar. U bil-widvili, daw l-annimali nuqat maħħu ħat minnom maħsel. Tajjeb li ngħidu li issa dejjem. Għandat naħsel jien. ħadd ir-rwolna għata ma' miment, diħaj kollha tiegħek fil-biċċa tax-xogħol. U insomma kont qed naħsel jien u Dave qalli spiex ta' mhux xogħolok spiex ta' qalli marit qalli jersaq minn nofs insomma u ħasel kollox. Ġifieri għalaqas grazzi l Dave. Il-kelb u Terence għandna l-inkwieta. Simon u Terence marru għal sija recording il-ġurnata ta' qabel. Dan fil-ħodu, ma ġewx? Issa bħalissa il-11 ta' għadu fil-ħodu, għazal minn ma tfaċċex. Telefon kredit ħadd ma kellu, kellna nitlu fi kazita li mhux suppost biex inċemplu biex xorta ma badnihomx. Xin tagħmel Dave? Imma tiċċempel. Tinċempel il-pol. Għala? Għax għadhom l-istudio marru hemmhekk u marru għal sija biex Paul jintroduċi Simon. Imma ilhom jitilqu mill-bieraħ. Għadda s-sija. Nħossu. Day one, night one, over. Simon, kellek tkun hawn il-bieraħ xid-disa. Għajna dejn. Qed naraw li Għax is-sur. id-disa qabżu. X'ġara? Sur Paul ħassu inspirat. Umbagħad waslu lura mill-istudio Nima u Simon u isni ġej tiegħi hekk għal ftit. John xinġejna u jisu ħafna ħjar. Inti impressjonata Pir. L-intro jibda. Read the story, Għat maraj, għat ma għabbeċu għasek, bin-nega nela. Ximdew jgħidu li xamlu l-biraħ u kem damu u hekk bdejt bejsni kontent u bdejt nera li jom u hekk allora jisni ġejt ftijaj. Għuna dawra bil-karozza. Stop. Stop, man. Nisakkax il-bibġan. Turi. Il-kem. Għanna responsabilità tal-klib ġan issa. Tinsiex mux qiegħed waħdek. Ġan. Mission complete. Phase 2. Summer feature shopping. Ma nafux fejn sejrin fi Wild Goose Chase. Konna jena Tapir, il-kelb u Dizzy. U ma konniex nafu nużaw il-reverse għax kienet karozza insomma kienet antipasta. Bada jipprova jitfaħħa bil-reverse biex nitilqu. Insomma, bidix jirnexxielu jipprova darbtejn dejjem tiġi first dil-karozza u dejjem nimxu qudiem dejjem nimxu qudiem. Il-revers ma stajniex indaħlu. Insomma, fl-aħħar tilhom jifqu. Uħriġna mill-karozza jienu l-kelb u mbuttajnija. ħalli mbotta, tla' Afrik. ليه قال بيني عشان ما نقلقش jinta l-ideja morru nagħmlu shopping kif nistgħu leġeni ma nsaqsuh fi tlieta. Jekk ikonna bżonn nirreversjaw noħorġu nimbotta. Għażel. Okay, let's go. Mbagħad reġgħina nżilna biex inkomplu nsibu l-villaġġ. Minnhom Dave reġa' kiser ħaseb li sibna fejn ridna mmorru.
Ma kellu żball. Għandi ħabbar ħażina, ħabbar ħażina. X'il il-problema dej, għalfejn ma nistax nirreversjaw. Il-revers. Tara-għal l-erra tal-revers, jadawet. L-erra waqat lili. Allura kella nerġa' bħaċċuċ, maħroġ barra u nimbotta l-karozza. Allura kull darba għandna bżonn nirreversjaw, noħorġu minn karozza u nimbittaw. U meta ngħid aħna qed nirreferi għal John li kien marid. Jgħadni ma niflax anzi d-deni tira. Yeah, let me tell you what I'm talking about, baby. Some people call me the space cowboy. Don't just let go like that. One, Gangster. 2, 3, it's going down. Put your hands. Come on. 1. Cause I speak of the Nerġa' nitlu fil-karozza u morru lej supermarket. 1, 2, 3. My baby don't mess around because she loves me so, and this I know for sure. Nipparkja revers ġejja. Le. Għamek sejna semmen minn spazju għat-tnejn. Dritta, wow, ek. Oj, mo, kważi dritta.